Il-Kummissjoni Maltija għall-Films għaddejja b'konsultazzjoni bilan li tintroduċi bidliet li fil-waqt li jkomplu jsaħħu l-industrija iżidu l-professjonalità. Qed jingħad li dan għandu jinkiseb bit-twaqqif ta' reġistru apposta li jiġbor fih dawk li jipprovdu s-servizz lill-industrija, ħaddiema u anke kumpaniji. Dawk fuq ir-reġistru għandhom ikollhom il-ħiliet meħtieġa, it-taħriġ u anke l-esperjenza. Se jkun hemm ukoll regoli ġodda għal dawk li jaħdmu fl-industrija biex ikun assigurat dejjem iktar li l-ħaddiema lokali jingħataw l-istess kundizzjonijiet tal-barranin. Fl-istess ħin tħabbar li se jitwessaw l-inċentivi bilan li serje televiżivi li jkunu mħajra jiġu jaħdmu x-xogħol tagħhom f'Malta. Bħala parti minn dan kollu, qal il-Ministru Edward Zamit Lewis, il-Kummissjoni għall-Films qed taħdem fuq struttura aħjar biex toħroġ biktar inċentivi li jattiraw aktar prodott barranin tal-films lejn Malta. Fl-istess ħin, il-budget allokat għall-films Maltin se jkun qed jiżdied minn 250,000 euro għal 300,000 euro, fejn il-Kummissarju għall-Films Engelbert Grech jenfasizza li l-priorità se tibqa' li l-produzzjonijiet ikunu ta' kwalità għolja. Il-konsultazzjoni se tkompli matul 2017 u diversi proposti se jiġu diskussi sakemm finalment jinbidlu f'avviżi legali.